Kif aħna ħbib nispera li tinsabu tajbin, ħassejt li l-lum kelli ntella video fuq dik li hija tista' tgħid l-aħbar tal-ġurnata il-firma jew aħjar ir-ritorn, it-tieni ritorn ta' Fernando Alonso mat-tim tar-Renault. Alonso illi fis-sena 2021 ser ikun qiegħed jakkumpanja lil Esteban Ocon ma' dan it-tim Franċiż. Ħankun onest, kontent għall-spettaklu għaliex nafu illi Alonso huwa sewwieq kapaċi, sewwieq bravu, sewwieq ta' talent, fil-fatt huwa wkoll wieħed nistgħu ngħidu mill-aqwa sewwieqa il qatt kienu fl-istorja tal-Formula wieħed, imma min-naħa l-oħra għandi ftit dubji fuq il-firma u dana it-tieni żwieġ jew it-tielet żwieġ nistgħu ngħidu hekk bejn iċ-Champion Spanjol u l-marka Franċiża. U nispjegalkom il għalxiex. L-ewwel, Alonso kien qal jirritorna biss fil-Formula wieħed jekk hemm il-darba il-Renault kemm il-darba jsib tim illi ser jgħinu jiġġieled tal-kampjonat biex ikun jista' jirbaħ it-tielet kampjonat tal-karra tiegħu. Id-domanda li għandi jadina ir-Renault lesti biex jiġġieldu għall-kampjonat, it-tweġiba fl-opinjoni fqira li tiegħi hija le. Minix qed nara u ma nemminx illi ir-Renault se tkun qed tiġġieled tar-rebħ tal-kampjonat. Fil-dik l-erja jiena qiegħed nara il-Mercedes jekk tibqa' hemm, il-Ferrari jekk itejbu it-taħwit l għandhom, ir-Red Bull jekk il-Honda tibqa' turi titjib u jekk ovvjament Adrian Newey u Max Verstappen jibqgħu imexxu t-tim kif huma mexjin, aħna tal-McLaren illi jekk ikkun hemm magna tajba minnaħa tal-Mercedes u package tajjeb fejn tidħol karozza nemmen li Ricciardo Norris ser ituna pjaċir u ma niskludix il-Aston Martin, il-proġett ta' Lawrence Stroll illi bis-sewwieqa tajbin u mhux b'Lance Stroll nemmen illi jistgħu jkunu ta' xewka t-timijiet il-kbar. Domanda oħra li tħallini perpless fuq din il-firma tal-Alonso hija il-futur tal-vari Guanyu Zhou, Christian Lundgaard, dawn is-sewwieqa żgħar u iż-żgħażagħ. X'motivazzjoni qed ittihom meta qed treġġa' lura anke jekk huwa star name sewwieq ta' 39 sena illi għandu l-esperjenza iżda kemm jista' jagħti long term il-Formula wieħed. Kumment li rrid ukoll fuq forums barranin miskin iċ-champion tal-F2 għas-ser jibqa' mingħajr siġġu. Għalkemm fuq dik irridu narawha. Iżda min-naħa l-oħra naqbel magħhom. It-tielet domanda, kulħadd jaf Alonso meta l-affarijiet ikunu ħżiena kif inhu jibda joħroġ kritika fl-apert. Jien nista' ngħid ukoll mill-esperjenza ta' Alonso mal-McLaren meta il-Honda ddewna biż-żmien. U din ngħidha buċċi minn quddiem, GP2 engine, kritika kontinwa fuq il-medja. U dan it-tim order sewwi illi s-sur Cyril Abiteboul jemmen li bih jista' jiġġieled tal-kampjonat meta jaf illi jekk ir-Renault jagħmlu falsa stikka se jibda l-paroli għandi d-dubju tiegħi. Għalkemm min-naħa l-oħra wkoll pożittiv oħra li nsejt insemmi huwa illi Fernando Alonso jista' jgħin biex il-karozza tiżviluppa in vista ta' regolament il-ġodda li ħarġin fl-2022. U x'inhu l-aħbar hija waħda, stilla tal-Formula wieħed se terġa' tirritorna lura f'posta Fernando Alonso u dan żgur mhux forsi ser jgħin biex il-parti tal-isport ta' dal-isport meravigliuż li jiena nqis bħala l-isbaħ spettaklu fid-dinja jibqgħu jistennew b'ħerqa kbira is-sena 2021 bħala s-sena fejn ser ikollna diversi bdil fil-siġġijiet u fit-timijiet ta' fuq u ismijiet
bħal Fernando Alonso li ser jirritornaw fl-isport u forsi jirreplacejaw sewwieqa bħal Sebastian Vettel illi jiena nemmen illi fl-aħħar tal-istaġun ser jirtira. Inkitbu hawnhekk għal iżjed kontenut ta' videologs fejn jidħlu futbol u Formula 1. Klik għada, anzi l-ġimgħa filgħodu ikollna il-videolog ta' analiżi tal-partita Verona Inter li ħatkun qed tintlab il-5 bil-lejl. Klik għal kontenut ġurnalistiku dejjem segwu l-paġna tagħna fuq Facebook, dal-waqt ukoll għandna nħabbru xi żviluppi ġodda li rigwardaw dik il-paġna. Klik. U fejn jidħol live gaming nħeġġukom biex tidħlu fuq Twitch għal dawk li huma live gaming u tlielaq li nkunu qegħdin intelqu flimkien mal-gamers ta' Velocity Esports Racing kif ukoll affarijiet oħra. Klik. U mbagħad bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tas-sara tat-tajba ħbieb.